Il-ħamis filgħodu Net News kien preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kapijiet tal-Ene Malta, Infrastructure Malta u Transport Malta. Konferenza li ssejħet wara l-kriżi tal-qtuħ tad-dawl li ħakmet lil pajjiżna riżultat tal-overpopulation preżenti. Ryan Fava spjega kif kien kostret jagħti bidu wara 10 snin ta' żieda konsistenti fil-popolazzjoni għal bdil fil-infrastruttura u l-cables wara li dawn ma setgħux ilaħqu mad-domanda. Kriżi li ħakmet lil pajjiżna frott l-inkompetenza ta' gvern laburista li jażel li jżid il-popolazzjoni u jibbaża l-ekonomija tal-pajjiż fuq iċ-cheap labor u dan mingħajr pjanar kif jixraq fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu Stephen Lul, il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta sostna li ser jagħmlu minn kollox sabiex jiffrankaw il-flus fl-istess jum li l-NAO ikkundannat lill Ministeru għal-Għawdex fuq is-somma ta' 17.5 miljun euro li ttajru fuq triq prinċipali. Triq li l-Ministru ta' Għawdex kien qal li ser tiswa 8 miljuni. Mistoqsi minn Net News dwar il-fatt li l-Awditur Ġenerali kundanna l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri, Ellul sempliċement sostna li waqt li jibda proġett jistgħu jinqalgħu x'intoppi. Waqt ma tagħmel proġett jinqalgħu affarijiet li ma tkunx antiċipajthom qabel. Iktar minn doppiex. Il-prezz żdied kif 10.5 miljun. Ma nistax nidħol f'merti ta' proġetti li mhumiex responsabbli. Tiżgura ma li għal-qas minn naħa tiegħek. Li nistgħu assiguraw. Il-prezz ma xieġi doppju. Nistgħu assiguraw illi meta jkun hemm ċirkostanzi bħal dawn fejn ikollok sitwazzjoni fejn proġett ikun telaq b'mod, però mbagħad waqt ix-xogħlijiet jinqalgħu affarijiet li ma tkunx antiċipajt. U jkollna ħafna minnhom dawn. Matthew Polidano, Net News.